Fit-tielet jum tiegħu il-ġuri ta' Jorgen Fenek akkużat li kien il-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kienet ikkaratterizzata mix-xhieda tal-assistent kummissarju Keith Arnaud. Dwar l-istess reat diġà nstabu ħatja 5 persuni oħrajn li qed jiskontaw sentenzi ta' ħabs għall-involviment tagħhom waqt li Fenek u l-aħħar akkużat dwaru. L-aħwa George u Alfred De Giorgio, Roberta Juice, Jamie Vella u Vince Muscat il-koll ġew ikkundannati u qed jiskontaw sentenzi li jvarjaw minn 15-il sena sa għomor il-ħabs. Sa dan it-tant il-ġimgħa fawla 22 l-assistent kummissarju sostna li dak iż-żmien meta kien għadu spettur, bombi ma' vetturi kienu komuni u għalhekk kienet meħtieġa investigazzjoni serja. Qal li meta tkellem ma' Matthew Caruana Galizia, it-tifel tal-vittma, qallu li ommu kienet tilqet mid-dar ftit minuti qabel biex tmur il-bank, però daħlet lura biex iġġib xi ħaġa mid-dar u reġa' daħlet fil-karozza fejn hemm imbagħad seħħet l-esplużjoni. Fl-inkjesta pubblika mmexxija minn dak iż-żmien il-Maġistrat Nivella li issa u imħallef inħatru diversi esperti fosthom mill-Europol. Xut li kien joqgħod fil-viċinanzi qallhom li fil-ġimgħat ta' qabel u dakinhar tal-qtil ra vettura tal-kiri ħdejn ir-residenza tiegħu. Arno spjega li minn fuq il-post indikat tista' tara residenza tal-vittma u anke l-għalqa fejn spiċċat il-karozza wara l-esplużjoni. Meta investigaw il-post sabu loqma ta' sigaret li mit-testijiet fuqha ħareġ DNA ta' persuna li wara sar magħruf li kien ta' George De Giorgio. Ġimgħat ta' investigazzjonijiet anke ta' eluf ta' numri tal-mobiles interċettaw 2 numri ta' burner phones li kienu nxtraw f'Jannar tal-2017 u l-unika komunikazzjoni kienet biss bejnietom it-tnejn. Ir-riżulta li dakinhar tal-esplużjoni ntbagħat SMS b'kodiċi biex tiġi skattata l-bomba. Fil-ħin tal-esplużjoni kien hemm telefonata ta' 110 sekondi u ftit sekondi wara li ħadet il-bomba din it-telefonata nqatat. L-aħħar attività spjega l-assistent kummissarju kienet fit-tinda tal-patata fil-menqa tal-Marsa. Minn filmati tal-kameras tas-sigurtà li nġabru tal-port il-kbir dakinhar tal-esplużjoni, dajsa li tiġbaħ ħafna waħda minn dawk tal-aħwa De Giorgio għamlet minuti wieqfa taħt il-monument tal-Qampina ftit qabel it-tlieta ta' wara nofsinhar. Fil-21 ta' Novembru l-Pulizija nnutaw l-istess dajsa ħirġa mill-port u kien qed isuqha George De Giorgio. Espert tal-qorti konkluda li d-dajsa bl-isem ta' Maja kienet l-istess li deret fis-16 ta' Ottubru. Sa dan it-tant saru jafu min kien it-tielet suspettat jiġifieri Vince Muscat li dejjem kien ikun mal-aħwa De Giorgio. Fl-4 ta' Diċembru mbagħad saret l-operazzjoni mill-Pulizija, l-Armata u uffiċjali tal-Europol u l-FBI fejn ġew arrestati 10 persuni inklusi 3 eżekuturi fid-delitt. George De Giorgio ma kellux il-mobile personali fuqu li wkoll ma nstabx dak il-ħin ma kellu n-numru tas-sieħba tiegħu miktub fuq idu. Dan anqal is-suspett li s-suspettati jkunu jafu li se ssir l-operazzjoni. Fit-tfittxijiet fil-baħar fil-post ittellaw 7 mobiles u SIM cards. Arnaud qal li sa dakinhar il-Pulizija ma kienx taf il-mottiv tal-qtil. Waqt li George De Giorgio kien il-ħabs u kien iċempel lil qrabatu l-aktar lil ħuħ Mario kien jistaqsi rajtu lil dak, ġi dak, waqt li tweġiba kienet dak li jibda blemme u ħammur infittxu għand tal-gass. Sa dan it-tant fl-interrogazzjonijiet ta' Vince Muscat li kien beda jidher inkwetat, kien qalli biex fetaħ il-karozza tal-vittma kien kera waħda bħal tagħha u għadu jipprattikaw fuqha. Kien stqar kif Alfred De Giorgio kien iltaqa' ma' Melvin Teuma ma' viċinah biex joqtlu lil Caruana Galizia u ġie deċiż li jwettqu d-delitt għal 150,000 euro. L-assistent kummissarju kompla li Vince Muscat kien qallu li fir-razzetta Jamie Vella l-istess Vella u Robert u rawhom kif tintuża l-bomba. Eventwalment il-pulizija kienu waslu għall-aħwa tal-maksar u kif ħadu l-bomba fil-proprjetà tagħhom f'Ħażebbuċ. Matul il-proċess Vince Muscat kien qalilhom li rid jieqaf mill-pjan iżda mbagħad reġa' bdielu. Sa dan it-tant Arnaud qal li Vince Muscat kien sar jaf mill-avukat tiegħu li l-aħwa De Giorgio kienu jafu li tkellem mal-pulizija. L-assistent kummissarju qal li lejn l-aħħar tal-2018 sena wara l-omiċidju setgħu jikkonfermaw li Melvin Teuma kellu l-problemi ma' Jorgen Fenek minħabba l-qtil. F'Marzu tal-2019 indunaw li Teuma kien jilgħab il-lottu klandestin u deċidew li jiftħu investigazzjoni fuq ħasil ta' flus. Ingħad li meta kienu se jarrestaw ħirċieva telefonata li Melvin kien jaf li se jiġi arrestat u għalhekk kellhom imorru kontra l-pjan u Teuma ġie arrestat fl-14 ta' Novembru tal-2019. U qal li kien lest jitkellem fuq il-każ ta' Daphne Caruana Galizia kien għata maħfra presidenzjali. Hawn ippreżenta kaxxa li fija kien hemm 3 mobiles, recorder, 3 USBs, wire, pakketti tal-karti u ritratti ta' mobile u chats u dokumenti. Arnaud ukoll qara messaġġ li rċieva l-istess Teuma mingħand Jorgen Fenek biex jikkalmah. Melvin Teuma kien jaf li jekk il-koħħu kien se jitkellem mal-pulizija ma kellu lil ħadd lil min jikxef ħlif lilu u meta tkellem ma' Jorgen Fenek beda jirrekordjah biex ikollu xjuri. Jirriżulta li meta Teuma ltaqa' ma' Fenek dan qallu biex imexxu. Minkejja dan isem Fenek qatt ma kien żvelat mal-eżekuzzjoni
persekuturi. Skont Ewma Jorgen Fenek kien jissikkaħu jistaqsih fiex wasal u darba qallu fittex eħles għax daqt se toħroġ xi ħaġa fuqi. Il-ġuri, presedut mill-imħallef Edwina Grima, se jissokta is-Sibt filgħodu.